Ġie firmat ftehim biex għal 5 snin l-EMCAST u l-Enemalta jikkollaboraw f'diversi inizjattivi. F'konferenza ta' ġurnata rigward l-enerġija u riċerka dwar sistemi ġodda ta' konsum għal benefiċċju tal-komunità, intqal li bil-ħila ta' din il-kollaborazzjoni l-EMCAST se toffri r-riżorsi tagħha lil Enemalta biex l-impjegati kunu jistgħu jitalmu aktar fuq l-enerġija permezz ta' programmi ta' taħriġ relevanti. Bekk, kif spjega ċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta Fredrika Zoppardi, ikun hemm lok għal aktar avvanz fis-settur tal-enerġija. Il-kollaborazzjoni bejn l-EMCAST u l-Enemalta ma bdietx illum. Ilha għaddejja diversi snin u anki insibu għajnuna mill-EMCAST mhux biss fejn jidħlu studenti li qegħdin anke jilħqu minn hawnhekk u jsibu xogħol hemm barra u jissapportjaw anke l-Enemalta, imma anki idejat fejn min-naħa tal-EMCAST u l-Enemalta nikkollaboraw anke flimkien. Min-naħa l-oħra, l-Enemalta permezz ta' programmi ta' apprentistat u boros ta' studju se toffri esperjenzi ta' taħriġ għal ħafna studenti fl-EMCAST. Il-President tal-Bord tal-EMCAST, Silvio De Bono, tkellem fuq kollaborazzjoni USA. L-Enemalta qed tkun ukoll lill-letturi li jew l-EMCAST fir-riċerka li huma qegħdin jagħmlu għaliex nemmnu illi la l-qafas edukattiv u anqas l-industrija ma jistgħu jaħdmu separati minn xulxin, imma kollha nemmnu illi biex nirnexxu rridu naqduhom flimkien u naħdmu flimkien. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem fuq il-benefiċċji li ġib miegħu dan il-ftehim. Irridu nġibu li żewġ dinijiet tax-xogħol u tal-edukazzjoni jaħdmu iżjed flimkien ħalli jkollna nies bil-ħiliet meħtieġa u r-riċerka biex issolvi problemi li anke żmien moderni ġib miegħu. Matul din il-konferenza ġie firmat ukoll ftehim ieħor bejn il-grupp ta' riċerka dwar l-enerġija tal-EMCAST flimkien mal-Università ta' Manchester, bilan li ż-żewġ entitajiet edukattivi jilqgħu studenti mingħand xulxin għal aktar taħriġ.